L-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji nediet il-viżjoni u strateġija tagħha għat 3 snin li ġejjin. L-MFSA ppubblikat ukoll dokument ta' konsultazzjoni dwar l-istrateġija tal-fintech u proponiet li tintroduċi ċentru ta' innovazzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula nediet l-immaġini l-ġdida tagħha f'lukanda ewlenija f'San Ġiljan, il-kap eżekuttiv tal-MFSA Joseph Kuxkieri qal li din il-viżjoni tiddefinixxi l-missjoni tal-awtorità u l-viżjoni strateġika tagħha. U semma li l-viżjoni hija msejsa fuq 4 pilastri, fosthom ir-riżors uman, it-teknoloġija u aktar involviment tal-partijiet konċernati. Li awtorità bħal MFSA huwa importanti li jkollha l-iktar teknoloġija avvanzata għax it-teknoloġija nemmnu li hija li ħatejn l-awtorità fil-missjoni tagħha biex tkun regolatur effiċjenti u effikaċi, però tkun regolatur li jkun ta' livell għoli bħal regolaturi u istituzzjonijiet Ewropej. Id-dokument Viżjoni 2021 se jfoka wkoll fuq il-ħidma tal-MFSA fir-rigward tal-infurzar u l-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terrorizmu. Is-Sur Kuxkieri spjega kif l-aġenda riformattiva tal-MFSA tinkludi wkoll bidla sieħa tal-istrutturi fl-awtorità u ta' governanza tagħha, bilan li l-awtorità tilħaq l-isfidi futuri b'mod aktar effettiv. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-preżenza tiegħu tikkonferma l-impenn tal-Gvern biex jappoġġja trasformazzjoni tal-MFSA fil-waqt li l-programm se jwassala biex isir waħda mill-aqwa istituzzjonijiet regolatorji fis-servizzi finanzjarji Ewropej. M'hemmx dubju li ħassaħħaħ sempliċi raġuni li ma jistax jkun li minnaħa jkollok il-gvern li qiegħed jmexxi l qudiem linja favur it-teknoloġija u mbagħad ir-regolatur ma jkunx ebres ma' din id-dinja l-ġdida. B'dan li qed isir illum ir-regolatur nemmen li qed jimbarka fuq il-pożizzjoni tajba. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji Silvio Xkembri spjega kif is-servizzi tal-fintech qed isiru dejjem aktar popolari u għalhekk laqa l-impenn tal-awtorità li qed taġġorna ruħha għall-futur. Qed nitkellmu fintech, qed nitkellmu bħal prodotti li inti s-servizz tużah minn fuq il-mobile. Flok toqgħod tmur dak is-servizz tradizzjonali, għandek prodotti innovattivi li persuna tista' mill-mobile tagħha stess eżempju tapplika u tieħu loan. Dawn huma servizzi ġodda li hemm metodi anke mill-qasam regolatorju kif wieħed jista' japplika lihom u jimplementhom sabiex bħala pajjiż inkunu avvanzati f'dan is-settur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.